tafhom il-qwiel li għandna fuq in-nisa. Il-mara bħallu 100 ta' saraw tarmija, dawk il-qwiel li għandna taw bid-dialetti tgħidu biex. Wieħed għandna li huwa b'xi mod pożittiv. Jgħidulek mara qormija tiswa daq 1900 xi ħaġa hekk. Bat jgħidulek raġel qormi jisu x-xaq. Ta' imma hemm ħafna anke biex hemm ħafna anke fuq l-irġiel nimmaġna jew. Tipo awċi tajjeb ħarqu dak iktar fuq il-post speċi mill-fuq il-ġil. Hemm xi ftit fuq il-ġil jgħidulek raġel id-dar bħattaġen fuq in-nar jiġifieri toqgħod dejjem miegħu speċi. Raġel joqtlok bla sikkina, raġel suf minn barra suf minn ġewwa by the way daw kollha huma qwiel qwiel tal-kunjata daw. Le hemm ukoll. Hemm ukoll. Imma insomma li dak diskors ieħor. Fuq in-nisa ġifieri. Fuq id-disa, ma nasibx li. Jien naħseb li. Trid tispjega li suf minn barra suf minn ġewwa. Ma nafx għatej. Ġifieri ma nafx li aħna annimali. Jew li speċ ta' jiena naċċettaw speċ ngħid naħseb għandha raġun. Għax isa d-Dalai Lama tal-Ħamrun. Sewa, allura inti tajt tbaxxi rasek u tibqaddej. Imma l-qwiel, sewa l-qwiel. Ma nafx, il-tweġiba ma nafx. Il-qwiel huma tal-ġen. Ġifieri għandek xi ħadd li meta jitlaqlek din is-sentenza li rrepetew ħafna nies, ma li tlaqta. Daqshekk. Isa mic drop huwa xejdulu. Meta hux daqshekk. Ġifieri ħadd ma jikkontestat il-biex tax-xogħol. Ħalli il-qwiel kemm il-darba jmeru lil xulxin. Ma li tfajt qawl għad verità sagrosanta. Mbagħad aħna x'għamilna rridu xejnihom għall-listi l-iskola tal-limhom bl-amment, apparti li għat-tfal ikunu għadhom żgħar wisq biex japprezzaw il-valur ta' dawk it-tixbiħat li għandek il-metafori, l-assoċjazzjonijiet, imma tal-qwiel huma tal-ġen. Għalfejn huma tal-ġen? Huma pratikament grokk, essenza, inti fit-tliet kelmiet erba' għandek verità, għandek xi tip ta' osservazzjoni qawwija. L-istess bħal ħaġa moħġaġa. Ħaġa moħġaġa l-istess, neġri għall-lob, il-lob bil-lingwa. Kollu għall-lob. Ma nafx għaliex ma nilabux iktar. Jiena s-sijat kont inqatta ma nkolli għajt ħaġa moħġaġa. Ġax hemmhekk għandek sens osservazzjoni fenomenali fil-ħaġa moħġaġa. Inti tosserva r-rummina minn xi xi magħmula u tagħmel l-assoċjazzjonijiet u tgħid li għandek kuruna fuq u rubini u x'naf jiena. L-allu x-mekkanizmi għandek hemmhekk ta' kif jaħdem il-moħħ tal-bniedem. Niet ngħidlek ħaġa biex infisser xi ħaġa oħra. U aħna hekk naħdmu. Mbagħad ngħidu għall-metafora, ġifieri jien qed ngħidlek kif issallabt biex trajt id-dar, ma jiena ma ssallabx. Qed insemmi żewġ affarijiet x'għandu x'jaqsam, inti tgħidli jew ngħidlek kif lajt saqajja, alla res taqla saqajk. Dik il-lingwa ngħidlek qiegħed fuq ix-xwik. Taf xi meta qiegħed fuq ix-xwik, xwik xewk. Immaġinhom daqq poeżija li nkoll ħana indunaw fil-fatt ngħidulhom metafori mejta. Inkollu ġa xi ħadd xi darba kien nerġgħu nsemmu l-Dunkar mhux ħadd darba kien il-poeta, kien il-John Mallia li ħoloq dik il-metafora. Dik l-idjoma u nkollu nużawhom aħna tant nużawhom mbagħad li tiġi qisek bħal l-adba ta' xi post li nkollu żżuru u tittikel. Ma tibqax tapprezza x'għandek hemmhekk. Imma il-ħielu l-idjoma l-espressjoni li nużaw l-dallu. Taħseb li hemm importanza fl-apprezzament tagħhom dawn l-affarijiet? Ora, ċa tistaqsi inti eżattament? Jiena maċina nerd. Meta nisma' pereżempju is-sallabt, jiena f'moħħi nibda nagħmel daw il-komputazzjonijiet. Però mhumiex konverzazzjoni tipo miegħek biss jista' jkolli il-konverzazzjoni sewwa. Għax ħadd ieħor tipo unfriend. Il-fatt li ikun hemm dal-apprezzament għal daw il- Le, n-nies japprezzawhom daw. Tant japprezzawhom li kull ġenerazzjoni tivvinta tagħha. Kollega tiegħi jirrakkonta meta darba semma wieħed kien hemm xi barat u jgħid xi weldja l-lejla. Il-fatt li għandek ħafna qwiel ġodda u idjomi ġodda. Issa daw tal-antik kienu jkunu ispirati min natura. Tal-lum ispirati mit-teknoloġija. Jgħidulek illum batterija baxxa, ħaniċċarġja, ħanorqod ħaniċċarġja, x'qed tagħmel? Hemmhekk qed tagħmel metafora. Inti m'intix mobile, m'intix xi ċarġja laptop. Jew ma nafx hekk tafhomx il-qwiel il-ġodda, jgħidulek nista' ngħidha pereżempju, jgħidulek nejka barranija
tiċċarġalek il-batterija. Dak qawl modern, il-fors modernu. Nejka barranija. Ġifieri il-barra miżwi jew mill-relazzjoni tiċċarġalek il-batterija. Issa daw xi tip ta' varjetà, xi tip ta' varjetà jkollha, mhux qed inħeġġu. Niskappatur. Jek nistgħu nagħmlu disclaimer fuqha. Qabel ma titlaq Kylie fil-fatt. Kylie tajt waħda li iddarrasni fuq livell profond u fl-istess ħin insiba tajba. Meta jmutlek il-bettri tal-mobile tajlek bass il-mobile. Bass? Bass il-mobile. Bħal bass il-poni, ġifieri. Bħal bass il-poni. Tajba di. Tipo miet. Interessant. Ma tipo tista' tajda fuq in-nannu, ukoll. Tipo bass in-nannu. Tipo vera primordjali ħafna, vera għaw il-primittiv, le, speċa li tipo mandekx fej taħrab minna, tipo memx eufamizmu fija l-affari, tipo the end. Anzi, dak jgħidu, ġili jgħidu disfemizmu, bil-kontra. Li inti flok. Disfemizmu? Ija. Min flok ma, mela, eufemizmu. Ħanajdlek waħda għaxem għawli għor, fer interessant, jgħidu lek mara bla hips, burger bla chips. Daw bil-forsi li xenti, uġek, li għetna jprofa najt ġiviri, u għakem, mux bis n-nis jihdu gost b'daw l-osservazzjonijiet, imma u memmek, konxi taħħom u juħolqu, jifmu l-mekkanizmu, jifmu kif tittamila bil-rima, qasira, tikkonċentra u xnafjena, u jidġeneraw minnom, u jidġeneraw. Mela, tlaqna?